It-Tlieta waranofsinhar in-negozjant Yorgen Fenech reġa' ngħata l-police bail skont il-liġi. Fi stqarrija l-Pulizija qalet li matul l-aħħar sigħat issoktaw l-investigazzjonijiet dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Qalet li peress li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin, Yorgen Fenech li qed ikun mitkellem mill-Pulizija brabta ma' dan il-każ ingħata l-police bail u qed jinżamm taħt sigurtà stretta. Il-lejl ta' bejn it-2 u 3 filgħodu kien lejl twil ta' investigazzjonijiet tal-investigaturi ewlenin. Il-Pulizija għamlet sigħat twal fil-jum ta' 2 tinterroga lin-negozjant Yorgen Fenech li ma' interrogazzjoni komplet fis-sigħat bikrin ta' 3 filgħodu. Bil-Pulizija 3 filgħodu fil-kwartieri ġenerali tagħha interrogat aktar persuni. Fosthom ġie mitkellem mill-Pulizija l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Yorgen Fenech ġie arrestat għat-tielet darba f'5 tiem il-ħadd wara nofsinhar u qed jiġi interrogat mill-kap tal-iskwadra tal-omiċidji u l-investigatur ewlieni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia l-Ispettur Keith mejjun mill-Ispettur Kertzara. Fenech qed jiġi interrogat ukoll mill-Assistent Kummissarju Ian Abdillah dwar allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus. L-ewwel darba li Yorgen Fenech ġie arrestat kien l-4 tal-ġimgħa l-oħra. Huwa ġie arrestat wara li prova joħroġ minn Malta permezz tal-jott tiegħu u ġie interċettat mill-Forzi Armati ta' Malta fuq il-Baħar qrib Pembroke. Il-Pulizija ilha sentejn sħaħ tinvestiga dan il-każ bl-għajnuna tal-FBI u l-Europol. B'50 jum wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, il-Pulizija arrestat 3 persuni u ġew mixlija bħala l-eżekuturi f'dan il-każ. Dawn għadhom qegħdin jinżammu arrestati fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Intant Melvin Toma li ngħata l-maħfra preżidenzjali mistenni jixed fil-kumpilazzjoni ta' Alfred u George De Giorgio u Vince Muscat il-ġimgħa li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.